Mandy Walwyn mit-tim ta' Xarabank imorru fid-djar Maltin biex jiffilmjaw it-tiżjin tal-miliet. Nidħlu fl-ewwel dar, id-dar ta' Marjella. Marjella wasalna! Marjella iġġemma oġġetti tal-miliet li jiċċaqalqu u jkantaw. Araw naqra kemm għandha. U f'din id-dar tittoqgħod attent, għax kull fejn tmiss jiċċaqlaq xi ħaġa. Mamma mia da xirtot! Il-miliet huwa l-aktar festa favorita ta' Marjella. ħafna nħobbu. Kienu ħobbu r-raġel ukoll u nħobbu ħafna. Raġel kien iżejjem mod, naħseb kien jagħmel isbaħ minni, imma illum ma nistgħux nagħmlu. X'illum mejjed li illum. Lara, il-neputija ta' Marjella, tgħidilna li tzieta iffissata fuq l-affarijiet li jiċċaqalqu. Kollox iċċaqlaq u meta mmor nixtura xi ħaġa, tkun tiċċaqlaq jew tisfen jew tixal jew tkanta. Imorru l-gżira, f'dar Patri Leopoldo. F'din id-dar jgħixu persuni homeless, bla dar, bla saqaf fuq rashom. Tarċisju għal persuna li ħaħsib it-tiżjin ta' din id-dar. Jispjegalna li dan il-prasepju huwa kollu magħmul minn affarijiet riċiklati. Il-konċett kien li jiena nagħmel grotta bil-bambini insomma u wara ddeċidejt li ħadkun vojt ħafna fuq wara, allura ddeċidejt nagħmel bħala villaġġ bil-affarijiet riċiklati. Mort Manuel Island u rġajt mort ġib koċkejjer affarijiet, x'inhu ġejja. Da ballun tal-flashing tat-toilet. Għamiltlu insomma bħal moskea. Din kienet biċċa li jobor xudar, minħaslu bija. Sibtek laġin u kol. Għandi laġin, sibna xi pakketti ta' laġin barra, imma diskanta mix-xejn, kemm tagħmel affarijiet sbieħ. Sena ilu, Tarċisio, għatta l-miliet tiegħu fil-ħabs. Jiena bħalhom sena kont il-faċilità korrettiva ta' Kordin. Meta ħriġt, kelli bżonn lajnuna, kelli xejn affarijiet personali. U kelli niġi hawnhekk insomma għall-programm, tipa ta' programm, għamlek programm hawnhekk għandna social workers jgħinuk ħafna. U blajnuna tagħhom jiena inħossni li wasalt biex nerġa' nisib ruħi fil-komunità issa. Issa qed ngħidulhom in-nies ukoll li dażmin tal-Christmas ikun hemm ħafna nies li huma qalbhom sewda, m'għandhomx familja hekk bħalma ħafna nies li huma hekk ikunu homeless mad-dinja kollha. Ħafna nies homeless u ma jafux bihom. Jgħidilna li kieku ma kienx din id-dar, ħafna nies bħalu jispiċċaw jgħixu barra fit-triq. Ħafna min-nies jekk ma jkollhomx fejn jqogħdu, ma jkollhomx postijiet bħal dawn taf se jiġrilhom intefgħu barra fit-triq biex jieklu provaw jieħdu xi ħaġa minn x'imkien, fimni. Tisraq trid, naħseb ikun. Tissurvive tagħmel xi ħaġa, fimni. U da ġassib raħek il-ħabs. U l-homeless din id-dar kif iqattawh il-miliet? Nibdew lejliet il-miliet fil-għaxija li dawn ħafna minnhom flok joħorġu u jiġru barra bal-lejl insajru ikla biex l-għada twal il-Kunsell Lokali tal-Gżira biex il-Kunsell Lokali tal-Gżira bija jitma lill-anzjani tal-Gżira li fil-verità fil-ġurnata tal-miliet ma jkollhomx ma' min iqattuh. Waqt li jkun il-ħabs, Tarċisju jikteb xi poeżiji reliġjużi. Dinna ktib ta' jena, għamilni soldat għal-bini tiegħek, farmata tiegħek għal-Helsin. Fi gwerra tal-imsejkna mitimbin, għal dawk li għandhom bżonn lajnuna biex isibu lil-bambin. Dawk li għandhom il-mibeda u mill-qalb talla mitlufin, għamilni biex biklimi ngħidilhom Alla jħobkom ħanin. Mill-poeżija ta' Tarċisio immorru fid-dar ta' pint il-poeta Mario F. Bezzina bil-Kirkar, Annabel. Hello! Annabel tibda tiffissa fuq il-miliet sa minn meta tkun għadha tifla ċkejkna. Darba kena Christmas tree jak tara, ma tiġborix mal-art, kienet kera, ma kienx tar papa. U kienet vera l-qalbi ħafna. U dejjem nżidu, ġifiri, u jinnejt li ta' ma xnixxizja, ġissa għandi tu maġ, daqsek, imma qalbi ma tħallinix. Araw dan il-Father Christmas, bżaqqu tixel. Kemmu ħelu, dak asqat ma rajt palu, U dan ikanta u jisfen.
Annabel qed tinkwietax bħalissa mhux kollox qed jaħdmilha. Muda ma rix jaf, bada jkanta ma għal-lum strike. Ma rix jaħdim li. U din is-siġra spiċċat titkellem bil-Grik. Għax anka di l-istess għamlit li di titkellem bil-Grek. Għax kien bil-Grek? Għax kif għamilti l-albatris ġodda provajt inħaddim ma bdi titkellem li bil-Grek mi flok bil-Malti. Ma Annabel inkomplu d-dur d-dar. Kemm id-dum tarma? Kważi xarejn u għatfadal li xitentu fit oħra li ma milċ. Zarma. L-istess periodu. Annabel iżejjen 3 solari sħaħ. Sa fuq il-bejt iżejjen u ma tħallix rokna. Din il-kamra ta' Annabel. U iva, anke l-kamra tal-banju żejnet. Qabel inħallu din id-dar, niltaqgħu ma' Missir Annabel, Mario, poeta famuż. Ġifieri inti kont tikteb poeżiji, drammi għal fuq ir-radju. Drammi, novelli, prosa poetika, daw kollha sibhom. Minant Annabel għal-Mużew Personali tal-Bambini ta' Paul Patch. Ġejna l-Mużew tal-Bambini bir-Kirkara. Ma kontx naf li hawn Mużew tal-Bambini. Hawnhekk Paul għandu l-fuq minn 1500 bambin. Għandna xi 15,000 wieħed hawnhekk qegħdin għandi iktar li m'għandniex spazju għalihom. Santa baby, a 54 convertible to light blue. Kif bdiet il-ħajra ta' Paul biex jibda jikkollezzjona l-bambini? Lew xtal wieħed kien missieri ma kellux mi fejn jixtrihuli u kien jixtrawli, ma bdejt nidħol fl-interess fihom u dan. It-tfal ta' Paul ma tantx għandhom problema biex jaħsbu se jixtru l-missierhom feluq snienhom. Ikun xi berdes jew xi ħaġa, bambin. Għal Paul, iċ-ċentru tat-tema tal-festa tal-miliet huwa Ġesu Bambin. Mhux il-bambin u ċ-ċentru tal-festa u. F'dan il-mużew lil Paul insibulu bambini ta' kull tip. Kull materjal li jiġi f'moħħok tista' tgħid għandna xi ħaġa differenti. Min kollox issibilna. Bambin ta' xewka, mill-Peru wkoll. Hemm leġenda ħelwa hekk pereżempju dal-bambin ħarab il-bosk u daħħal xewka f'siqu. Fost il-favoriti ta' Paul, insibu dawn iż-żewġ bambini li għandhom ix-xar ta' tfal tiegħu stess. U għedha ġedha biex konna xi ħaġa sentimentali għamilna użajnihom hekk. Ġieli Paul sa anke ħabbat il-bibien tan-nies biex jipprova iġemma aktar bambini. Ġi anke wasalna fl-Strimeta, pereżempju, kien hemm bambin f'xi tieqa u ma jkollniex bħalu. Ġieli mort u saqsejt. U meta ssifru dejjem tixtru. Dejjem inġibu, ġieli ġibna 30 wieħed. Qabel nitilqu, Paul jistqar magħna li biex iżomm dawn il-bambini laqqas karozza m'għandu. M'għandix karozza, xajnihom bambini.